Farah Mohammed Sokr, immigrant irregolari ta' 27 sena, instab pożittiv għad droga eroina u droga kannabis. L-immigrant qed jinżamm taħt detenzjoni hawnhekk fiċ-ċentru magħluq tal-Barracks ta' Ħal Safi. Sorsi qrib dan l-istazzjon qalu li mill-Barracks ta' Ħal Safi l-immigrant ittieħed l-isptar Monte Carmeli biex isirlu t-test li jiddetermina jekk abbużax minn xi sustanza. Il-ħin kien 8:30 tal-ġimgħa filgħodu. Fl-isptar Monte Carmeli, Mohammed Sokr ir-riżulta pożittiv. Minn hemmhekk reġa' ttieħed fiċ-ċentru magħluq. Dan l-istazzjon jinsab infurmat li l-awtoritajiet ħadu dan il-pass bilan li l-preżenza ta' droga fiċ-ċentru ta' detenzjoni tal-Barracks ta' Ħal Safi tibqa' mistura. One News għamel kuntatt mal-Kurunell Brian Gatt, li huwa l-Kmandant Servizz tad-Detenzjoni. Qal li ma setax jikkonferma jew inkella jiġħad din l-informazzjoni u referina għand l-uffiċjal tal-komunikazzjoni tal-Ministeru għall-Intern. Għalhekk li dan l-istazzjon għamel kuntatt mal-uffiċjal li ikkonferma l-każ u qal li sar test ta' droga fuq ir-raġel Tuneżin li jirriżulta fil-pożittiv. Qal ukoll li kien fuq talba tal-immigrant illi dan ittieħed Monte Carmeli għal skont il-kelliem l-immigrant ma ħassux f'siktu. Il-Ministeru ikkjarifika li din il-persuna qiegħda f'ċentru ta' detenzjoni wara li nqabdet tgħix f'Malta għal perjodu itwal minn dak stipulat fil-viża li nħarġitilha. Il-Pulizija ġiet infurmata bil-każ u qiegħda tinvestiga.